Hemm bżonn li l-Gvern ta' Roberta Bella jassigura li pajjiżna jingħata l-għajnuniet finanzjarji sabiex jissaħħu l-mezzi diplomatiċi Maltin. Dan li ntqal waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Partit Nazzjonalista brabta mal-estimi li ħarġu fil-Baġit 2024 dwar l-affarijiet barranin Ewropej u l-kummerċ. Il-kelliem għall-affarijiet barranin u Ewropej Beppe Fenekadami qal li l-Gvern għandu jara li kull membru Ewropew jagħmel il-parti tiegħu sabiex il-pajjiżi kollha jaħdmu flimkien f'kull kwistjoni. Dan sabiex jiġu mħarsa l-interessi tal-poplu mhux biss dawk li jgħixu f'pajjiżna iżda anke madwar 20% taċ-ċittadini Maltin li emigraw lejn pajjiżi oħra. Illum għandna sitwazzjoni fejn għandna gvern li iktar medi biex jimporta il-barranin biex jaħdmu Malta, għandna gvern u iktar medi biex bieħ iċ-ċittadinanza Maltija, però mbagħad ma jaħloq ebda inċentiv li dawn l-20% naġrajt, l-20% ta' Maltin li jgħixu barra minn Malta biex dawn iħarsu lejn Malta bħala post fejn jistgħu jinvestu bħala t-tieni dar tagħhom jekk jew mhux saħansitra l-ewwel dar tagħhom. Min-naħa tiegħu l-kelliem turiżmu Mario De Marco qal li pajjiżna sar iktar relevanti grazzi għas sħubija fl-Unjoni Ewropea, mhux biss fost l-Istati Membri iżda mad-dinja kollha. Dan fil-waqt li jagħmel referenza għall gwerra li għaddejja fil-Lvant Nofsani fejn appella sabiex il-ġdid jispiċċa darba l dejjem. Aħna rridu illi konna soluzzjoni aħħarija għal din it-traġedja li qegħdin naraw titwetta quddiem għajnejna ta' kuljum. U importanti li mhux biss istituzzjoni waħda tagħmel xogħla, iżda l-istituzzjonijiet kollha u l-partijiet konċernati illi jagħmlu xogħolhom. Malta għandha rwol xtaqdi. Malta jista' jkollha rwol xtaqdi. Dak li rajna jseħħ il-bira fin-Nazzjonijiet Uniti huwa kumendabbli, huwa tajjeb, huwa importanti. Però rridu nagħmlu l-enfasi kollha, rridu nagħmlu l-isforzi kollha diplomatiċi. Iż-żewġ kelliema fakru kif minkejja li din gwerra li mhix bib ma' Malta ikun żball jekk wieħed jaħseb li dawn ir-realtajiet ma jaffettwawniex u kien hawnhekk fejn sar appell għal politika konsistenti favur iċ-ċittadini kollha.